Il-Premju għall-Arti kolli ngħid naħseb huwa wieħed mill-babies tal-Kunsill Malti għall-Arti, ilu għaddejja għal numru ta' snin. Il-Premju għall-Arti huwa ċelebrazzjoni tal-kisbiet ewlenin tal-industriji kemm kulturali u dawk kreattivi Maltin. Jippremja biex ngħidu hekk eċċellenza fil-qasam tal-kultura u l-arti waqt li fl-istess ħin qed iħeġġeġ aktar professjonaliżmu fih dan is-settur. Ġejna nitkellmu ma' Marija Angela Vassallo, l-kap tal-komunikazzjoni tal-Kunsill Malti għall-Arti biex tispjegalna aktar dwar il-format ta' dan il-premju. Rajna bidla mis-snin ta' qabel, fejn qabel kellna numru ta' premjiet, zidna l-premjiet, hemm 14 il-premju kompetittiv din id-darba, qabel kellna premju li kien għall-aqwa produzzjoni. Pereżempju dik issa ġiet maqsuma f'5, għax ovvjament ċertu produzzjonijiet ma jkunux jistgħu jiġu mkejla bl-istess mod. Bħalissa din fl-istadju tan-nominazzjonijiet, jiġifieri persuna tista' taqbad tidħol fuq il-website premju.mt u tinnomina x-xogħol favorit tagħha vera sempliċi, sentenza kollox, u dan għandu sa 19 ta' Settembru sa nofsinhar. Apparti minn hekk imbagħad aħna mill-lat tal-Kunsill Malti għall-Arti, it-tim tal-premju jikkuntattja il dawk li ġew nominati biex l-artisti, l-organizzazzjonijiet li ġew nominati itun iktar informazzjoni dwar il-proġett, għax ovvjament huma l-aktar li jkunu jafu l-proġett. Wara illi jtuna l-informazzjoni, ikonna evalwaturi esperti illi jkunu qegħdin jevalwaw ix-xogħol li ġie mressaq għall-Premju għall-Arti. Għal din is-sena wkoll ħajkun hemm 4 premjijiet illi ħajkonna l-inklużjoni tal-pubbliku. Il-pubbliku ħajkun qiegħed jivvota. Meta jiġu mħabbra il-5 finalisti, dawn l-4 premjiet illi għandhom x'jaqsmu mal-istrateġija tal-Kunsill Malti għall-Arti, il-poplu, in-nies, il-pubbliku se jkunu jistgħu jivvutaw għalihom, jiġifieri ħajkunu wkoll l-evalwaturi ta' dawn l-4 premjiet li mbagħad ir-rebbieħa jiġu mħabbra f'serata fit-Teatru Manuel l-ewwel ġimgħa ta' Diċembru.